id-dinja tiegħi spiċċat. Dan qalu John Sofija missier Jean Paul Sofija b'ton miksur u fajta ta' disprament, kif il-ġimgħa għala x-xhieda tiegħu quddiem il-bord tal-inkjesta li qiegħed jinvestiga l-inċident fis-sit ta' kostruzzjoni f'Kordin. Inċident li ħalla żagħżugħ ta' 20 sena mirdum għal pitterapin. Fix-xhieda kommoventi tiegħu John Sofija għamel numru ta' mistoqsijiet u semma nuqqasijiet li ħarġu sissa mill-inkjesta pubblika nnifisha. Huwa esprima tama li din l-inkjesta mmexxija mill-Ombudsman attwali Joe Zamit McKeon, mill-Awditur Ġenerali Charles De Guara u mill-Espert tal-Qorti Mario Kassar iġġib it-tibdil neċessarju, speċjalment fl-attitudni. Dan fil-waqt li jittama li l-industrija tal-kostruzzjoni titħaddem minn nies li għandhom għal-qalbhom is-sena, l-arti u s-serjetà fuq il-post tax-xogħol biex inċidenti bħal dawn jiġu evitati. John Sofija rrefera l-aħħar messaġġ li rċieva mingħand ibnu lejliet l-inċident fis-7:30 ta' filgħodu u li fih qallu biex jinqum iċempillu. Emozzjonata l-aħħar Sofija qal li meta kien idum ma jarah u kien iċempillu kien jistaqsih għadu xħaj u ibnu kien jistaqsih xirid u kien jgħidlu li rrid jisma' leħnu. Tenna li din id-diskussjoni kienet tkun biżejjed biex ikun jaf li jibnu kollox sew, imma llum differenti għax ma jistax iċempillu u ma jistax jistaqsih jekk għadux ħaj għax madux. John Sofija qal li qabel twilet Jean Paul kien tilef tifel ieħor 5 ijiem wara li twilet u kważi sena ilu tilef ukoll lil Jean Paul Sofija. Huwa propju għalhekk li għalih id-dinja issa spiċċat. Intant nhar it-tnejn 13 ta' Novembru huwa previst li jingħalqu l-provi kollha brabta mill-inkjesta pubblika dwar il-mewt taż-żagħżugħ Jean Paul Sofija fis-sit ta' kostruzzjoni li ċeda f'Kordin f'Diċembru li għadda. Inkjesta pubblika li l-Gvern Laburista ma rridx li ssir tant li jivvota kontrija f'mozzjoni li kienet tresqet fil-Parlament mill-Partit Nazzjonalista.